Il-lejli tajjeb, Prim Ministru. Grazzi ta' din il-merħba sabiħa. Grazzi. Ġewwa il-kottonera, il-qalb tagħna l-koll. Grazzi. Prim Ministru, ninsabu fil-5 jum hawnhekk. X'inhu l-andament s'issa u kif qed tħossok? Kampanja impenjattiva, pero għandek il-privileġġ li ta' kuljum tiltaqa' ma' tantu tant nies u tisma' mill-esperjenzi tagħhom. U dik nemmen li hija l-isbaħ parti tal-kampanja. Tisma' fejn nies li qed ibatu, tisma' fejn jkollok ċirkostanzi fejn tista' tejjeb fuq dak li tkun qiegħed tagħmel, fuq kollox tara wkoll ir-reazzjonijiet waħda proposti li nidejna sa issa. U mbagħad il-kampanja kontra dak li kien mistenni fl-ewwel jiem tagħha kienet interrotta minn naħa tagħna billi kien hemm meeting urġenti tal-Kunsill Ewropew li tlaqqa b'mod urġenti minħabba l-iżviluppi li kien hemm naturalment fl-Ukrajna. Hemmhekk iddeċidejt li l-prijorità kienet illi l-ewwel prijorità huma d-doveri ta' Prim Ministru. Morna l-Kunsill Ewropew kien meeting importanti immens u naturalment mbagħad kmieni dalgħodu rritornajna u bdejna komplejna minnu fih il-kampanja. Ma' esperjenza sabiħa u pożittiva immens. Grazzi lilkom ilkoll. Grazzi Prim Ministru u grazzi lilkom li ġejtu hawnhekk biħġarkom għal din l-attività li qed ngħedi l-kampanja taż-żgħażagħ Laburisti. U la qegħdin l-isla ma jonqos li nsellmu lill-kandidati tal-Partit Laburista fuq dan id-distrett. Nibdew minnu fih bil-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Roberta Vela. Nimxu minn hemmhekk għal Carmelo Abela. Chris Ajus. Glenn Bedingfield. Byron Camilleri. Clyde Caruana. Edward Kassar Delia. James Grech. Mark Grech. Joe Mitzi. Oliver Shikluna. Amanda Spiteri Grech. U l-aħħar mhux l-inqas Alison Zerapa Civelli. Naddu minnu fih għal filmat li għandna preparat għalikom il-lejla. Together we are il-kampanja taż-żgħażagħ Laburisti. U minn hawnhekk minnu fih nistieden il-President taż-żgħażagħ Laburisti Jorvin Buġejja. Grazzi ħafna Isla. Grazzi żgħażagħ Awxin u Maltin, grazzi tal-li qegħdin magħna f'din il-kampanja.
Għanna vjaġġ sabiħ u importanti qudiemna, vjaġġ li se jwassalna sa 26 ta' Marzu illi ġej. U dan il-vjaġġ se nagħmluh flimkien. Flimkien aħna għandna s-saħħa u l-enerġija biex nelbu l-sfidi illi għandna qudiemna snin li ġejjin. Flimkien għax pajjiżna huwa żgħir wisq biex ninfirdu u nintilfu fid-differenzi. Flimkien għaliex aħna familja waħda. We are għax empowered. We are għaliex nafu fejn irridu mmorru. Aħna żgħażagħ għandna determinazzjoni, l-enerġija u l-grinta ta' fejn irridu naraw lil pajjiżna fis-snin illi ġejjin. Irridu naraw lil pajjiżna jeċċella. Flimkien għaliex nemmnu lil futur u sabiħ. U kemm kienet sabiħa din il-ġimgħa? Ġimgħa illi fiha tellaqna kampanja elettorali tal-Partit Laburista. Din se tkun it-tielet kampanja elettorali li se nkun qed naħdem fiha bħala żagħżugħ. Aħna nemmnu fikom, nemmnu fit-talenti tagħkom. Nafu illi għandkom qudiemkom forsi għażla pjuttost diffiċli jew faċli, skont milli ma spett toħodha. Għandkom mexxej li huwa statista, mexxej li se joħodna il-futur, fil-futur, u min-naħa l-oħra kap tal-oppożizzjoni, kap ta' partit li jiġbdulu l-ispaga u li jista' biss joħodna fil-passat. U għalhekk kunu magħna f'din il-mixja sabiex nassiguraw illi minn wara 26 ta' Marzu mill-ġdid pajjiżna ikollu lil Robert Abela fit-tmun. Fit-tmun ta' pajjiż illi jaf jeleb id-differenzi, jaf jeleb l-isfidi illi jiġu quddiemu. Matul din il-ġimgħa bdejna nitkellmu wkoll dwar il-proposti elettorali tal-Partit Laburista. Waħda mill-aktar proposti li toġobni u anke għax fuq livell Ewropew bħala Viċi President ta' Żgħażagħ Soċjalisti Ewropej insegwi huwa l-ambjent u din il-ġimgħa tkellimna dwar is-700 miljun euro f'7 snin sabiex ninvestu fi spazju ħodor ġodda. Tkellimna wkoll imma dwar aktar tnaqqis ta' taxxi, dwar iż-żidiet lill-pensjonanti, lin-nanniet tagħna illi aħna tant inħobbu. U aktar għajnuniet lil first time buyers bħali illi qed nixtru l-ewwel proprjetà tagħna. 10,000 euro fuq medda ta' 10 snin. Araw x'differenza se tagħmel fil-ħajja taż-żgħażagħ li qed jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Kulħadd jirrikonoxxi illi Gvern Laburista iwettaq dak illi wiegħed. Wettaq fost l-akbar proġetti infrastrutturali f'dan il-pajjiż. U żgur li ħadd ma jista' jiddubita l-enerġija, l-grinta illi nistgħu inwettqu dak illi ngħidu. U dak li nwedu tul kampanja elettorali ikunu proposti li jkunu jistgħu isiru, jkunu proposti fattibbli. Aħna ma nwedux lil ma jisfen. Aħna rridu li kulħadd ikollu l-opportunità li jimxi il-qudiem. Dan hu dak illi aħna nemmnu fih. Il-qudiem flimkien. Għax meta nkunu maqudin nistgħu niksbu ħafna. Malta flimkien għax poplu wieħed. Malta flimkien għax il-firda mhux l-istil tagħna żgħażagħ. Jekk f'Malta inkunu flimkien, il-futur tas-sew ikun sabiħ. Għalhekk fis-26 ta' Marzu li ġej, l-għażla hija importanti. L-għażla li se tiddeċiedi il-futur tagħna. Kien hemm min qalilna illi aħna l-Laburisti giddibin. Imma aħna nwieġbu bl-imħabba u bl-għaqda. Għax hekk nafu, għax verament inħobbu lil pajjiżna. Together We Are se tkun kampanja fost iż-żgħażagħ. Miż-żgħażagħ għaż-żgħażagħ. Se tkun kampanja illi se tilqa' fiha l-istudenti,
l-istudenti tal-post-secondary, il-junior college, l-MCAS, il-higher secondary, l-istituzzjonijiet l-oħra. Se tkun kampanja tal-istudenti universitarji ukoll. Se tkun l-ispazju taż-żgħażagħ illi jaħdmu full-time. Għaliex aħna il-koll għandna ħolma u dik il-ħolma biex inwettquha irdu nkunu flimkien. Il-ħolma li nirnexxu. Min qalbi, Prim Ministru, ngħidlek grazzi. Grazzi tal-fiduċja li dejjem u rejt fina u tal-li dejjem tisħaq fl-importanza li żgħażagħ jkunu fuq quddiem nett tal-politika tal-Partit Laburista. Min qalbna, grazzi tal-fiduċja tiegħek. Grazzi, Jorvin. Grazzi wkoll u permettili nagħmel dan l-aħħar kumment. L-tim kollu ta' membri volontira li qed iqattaw sigħat twal fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista sabiex inwasslu din il-kampanja. Millum ejja nkomplu inwasslu messaġġ pożittiv, messaġġ ta' għaqda, together we are. Grazzi hemmhekk. Inkompli fuq il-klim ta' Jorvin ta' kull ġimgħa, ta' kull jum ħankunu din niltaqgħu biex niddiskutu proposti u idejat ġodda tal-Partit Laburista. Idejat li interessu ħafna żgħażagħ Maltin u Għawċin. U bekk nieħu din l-opportunità sabiex iżżuru s-siti soċjali tagħna sabiex tiltaqgħu ma' żgħażagħ kandidati fuq żgħażagħ Laburisti at Labour Youth. Minnu fih ngħaddu għall-ewwel intervent tagħna llejla mill-kandidat tal-Partit Laburista Omar Farrugia. Ma nkunux aħna żgħażagħ warajk, Prim Ministru. Prim Ministru illi mexxa l-pajjiż fi żmien diffiċli, però mexxa l-pajjiż bruħ soċjali fl-aqwa interess tal-familji Maltin u Għawċin, tan-negozji, tal-ħaddiema, taż-żgħażagħ tagħna, tal-poplu Malti u Għawċin. Il-Partit Laburista emmen fija propju 2 u nofs ilu, meta teta ta' 24 sena bdejt il-kariga tiegħi bħala sindku tal-imqabba u llum 2 u nofs wara, grazzi għall Prim Ministru u grazzi għall Partit Laburista reġa' wera l-fiduċja fija sabiex inkun kandidat f'isem il-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali fuq il-5 u s-6 distrett sabiex insarfu ħidmietna minn flok livell lokali issa għal livell nazzjonali. U din hija d-differenza bejn partit u ieħor, din hija d-differenza fejn għandek Partit Laburista illi jagħti l-opportunità lil żgħażagħ oħrajn bħali sabiex flimkien irresqu proposti u idejat sabiex lil pajjiżna nkomplu inġedduh u nimmodernizzaw fi żmien li ġej. Il-qalb taż-żgħażagħ qiegħda mal-Partit Laburista għal diversi raġunijiet. Rajna sena wara sena żieda fl-istipendji, tnaqqis fit-taxxa għal min jaħdem, grants għal min jixtri l-ewwel proprjetà tiegħu u diversi miżuri oħrajn illi jekk nibdew insemmuhom għandna hawnhekk sa filgħodu, Prim Ministru. Però nixtieq naqsam magħkom esperjenza ħelwa li ltqajt magħha l-bieraħ. Kont qiegħed f'house visit u ġie student familja sempliċi. U waqt li nitkellmu flimkien mal-familja, dan iż-żagħżugħ dar lejja għalli Omar, għalli grazzi għall-Gvern Laburista, illum irċivejt stipendju ogħla. Żieda ta' 10% fl-istipendji lill-Ministru Clyde Caruana fil-budget illi għadda ħabbar u llum qiegħda ssir realtà. U mhux hekk biss. Mbagħad reġa' dar lejja wara ftit tal-minuti oħra u jiena x'inrajt daqsxejn b'dik id-daħka tbissima ħelwet hawn x'ġej. Għalli Omar, għalli għandi xi ħaġa oħra xi ngħidlek, għatlu għajli. Għalli jien u sħabi qegħdin nistennew fil-jiem li ġejjin dak iċ-ċekk ta' €100 addizzjonali li Gvern Laburista ser jerġa' jtina fil-bwiet taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Din hija d-differenza fejn għandek partit li tikompli jġeddet ta' kuljum u partit li huwa staġnat, mifrut u bla idejat. Però ħbieb, sabiex dan kollu jibqa' jseħħ,
Nhar is-Sibt 26 ta' Marzu għandna għażla waħda ċara x'namlu. Il-poplu Malti Wawċi u aħna żgħażagħ għandna nkunu protagonisti f'din l-għażla. Għandna għażla bejn partit li għandu viżjoni lejn il-futur u partit li huwa mwaħħal mal-passat. Għandna partit li huwa maqut wara l-Prim Ministru Robert Abela u partit li laqqas huma stess ma jafu min hu l-kaptan tagħhom. Għandna partit li se ikompli jżid il-pensjonijiet u l-istipendji sena wara sena u partit li ħallihom staġnati għal 20 ta' snin. Għandna partit li se ikompli jwieżen in-negozji u partit li laqqas biss għandu r-ruħ soċjali tiegħu. Għalhekk ħbieb, ejja naqdu flimkien. Nhar is-26 ta' Marzu inkomplu nxandru l-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela, ejja ħankomplu waslu l-messaġġ ta' Malta flimkien, ejja ħankomplu nikkonvinċu żgħażagħ oħrajn bħalna sabiex jersqu lejn il-Partit Laburista sabiex ikomplu iwasslu l-messaġġ huma wkoll f'din l-għażla importanti illi għandna. Nhar is-Sibt 26 ta' Marzu ejja ħanibagħtu messaġġ ċar favur il-Prim Ministru Robert Abela sabiex ftit tal-jiem wara jekk il-bambin irid nerġgħu naraw lil Robert Abela jieħu l-ġurament ta' Prim Ministru sabiex ikompli jmexxi l-pajjiżna għal 5 snin li ġejjin. Nirringrazzjakom. Grazzi Omar. Nixtieq li issa ngħaddu għall-intervent ieħor darba mingħand Nicole Farrugia li hija gradwata fl-Early Childhood. L-ewwel nett, grazzi Prim Ministru li naqgħod magħna llejla fisem iż-żgħażagħ kollha li qegħdin hawnhekk nirringrazzjak li sibt ħin sabiex tisma' x'għandna xi ngħidu aħna żgħażagħ. Kif qalet Kelina gradwata fl-edukazzjoni bikrija, allura nista' napprezza ħafna iżjed l-importanza li nibnu Malta isbaħ u kif ukoll dinja aħjar fejn kulħadd jingħata l-opportunità li jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu irrispettivament mill-ħiliet tiegħu. Futur sabiħ li fih ikollna kwalità ta' ħajja aħjar. Nixtieq nirringrazzjak tal-proposti li ħabbartu sa issa bħala partit u bħala gvern, ninsab ħerqana u persważa li ser nkunu qegħdin jitħabbru proposti oħra f'dan ir-rigward. Malta flimkien biex nagħtu spazji jisbaħ lill-familji. U għaqli li fl-bliet u l-irħula ser ikollna iżjed spazju ħodor u wara kollox iżjed ħin mal-familji eżies tagħna. Ek verament nistgħu nwettqu miżuri bħal dawn ara x'ambjent sabiħ ser inħallu lill-ġenerazzjonijiet ta' warajna. Oġobni wkoll il-fatt li ċertu l-ħura b'mod partikolari fit-tmiem il-ġimgħa ser naraw ukoll iż-żieda ta' żoni pedonali. Dan ser iwassal għal bidla fil-mentalità li biex naslu rridu nużaw il-karozza jew saħansitra jekk rridu morru f'xi post partikolari nifqu eżattament bil-vettura tagħna quddiem dak il-post. Ser nidraw nżidu l-eżerċizzju fiżiku u eventwalment innaqsu minn problemi oħra li nistgħu naslu għalihom konsegwenza ta' nuqqas ta' eżerċizzju. Grazzi. Grazzi Nicole. Nixtieq li issa ngħaddu l-intervent ieħor darba mingħand Trizien Olivia. Grazzi Prim Ministru. Jiena ngħix fil-Kottonera u għal daqstant il-ġimgħa l-oħra ħabbart illi iż-żona tal-AUM li ġiet ingħatata n-nies u għalhekk fisem in-nies tal-Kottonera kollha ngħidlek grazzi tal-li smajtna. Grazzi għal se nkunu nistgħu ngawdu din iż-żona mhux biss bħala parkett ġdid, iżda bħala green area ġdida li hija tant bżonn juża fin-naħat tagħna sabiex inkomplu nollu il-livell ta' dawn il-postijiet. Apparti minn hekk huwa ta' unur kbir għalija illi nara nies jiġu jgħixu hawnhekk għaliex veru japprezzaw il-kultura u l-istorja tagħna u il-valuri tant sabiħa li għandna bħala komunità. Dan kollu bis-saħħa tal-miżuri li qegħdin iħallu il-buyers ġodda sabiex jagħmlu upgrade u jixtru proprjetajiet f'UCA, f'żona UCA. U għalhekk nemmen li inti ser tkun żgur qed tgħin ħafna l-komunitajiet tagħna. Grazzi. Grazzi Trizien, punti interessanti ferm.
U li d-darba ħankunu għadin ngħaddu għal Rebecca Buttigieg li hija kandidata tal-Partit Laburista. Aħna żgħażagħ dejjem konna il-protagonisti tal-Partit Laburista. U llum qed nara kif għandna tim ta' żgħażagħ li l-kol kemm aħna lesti biex naħdmu taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Roberta Bela favur futur ħafna sbaħ. Meta tħares lejn l-istorja tad-dinja tara li l-ideat ta' żgħażagħ kienu dawk illi bidlu d-dinja. Jekk titkara fuq Steve Jobs illi vinta il-Mac meta kellu biss 21 sena. Tara il-Mark Zuckerberg illi vinta Facebook ta' 20 sena. Mbagħad għandek Greta Thunberg illi kellha biss 15-il sena meta rnexxielha timmobilizza eluf ta' persuni biex jipprotestaw fuq it-tibdil tal-klima. U għalhekk aħna żgħażagħ dejjem irridu nibqgħu nixprunaw dawn id-diskussjonijiet sabiex nagħmlu id-differenza. U id-differenza se nagħmluha billi ninvestu 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin biex ikollna ambjent aħjar fil-komunitajiet tagħna. U din il-proposta jekk tħares titkellem min titkellem, il-priorità ta' din il-ġenerazzjoni hija bla dubju l-ambjent. Forsi qabel l-ambjent u s-sostenibilità ma tantx kienu jagħtu kasu, però llum bla dubju li fostna kulħadd għalih dik hija l-priorità. U għalhekk qed nara li din il-proposta ser tħalli impatt sostanzjali ħafna fuqna l-koll. Jekk inti tħares ukoll lejn l-affarijiet li għandhom bżonn in-nies, l-impatt fuq il-komunitajiet tagħna ser ikun wieħed sostanzjali. Jiena kont ngħix Brussels u hemmhekk kont naħdem fuq fis-sit solar ta' binja vera kbira u fil-break kont toħroġ iddur il-kantuniera u ssib ruħek f'park daqs dinja bis-siġar u l-bankijiet mill-isbaħ, park li kien mibni fuq mina. U dik hija direzzjoni rridu mmorru, jiġifieri meta naraw li f'belt daqstant kbira rnexxielhom isibu spazji ħodor, aħna rridu nagħmlu l-istess. U dik hija differenza li ser nagħmlu fis-26 ta' Marzu. F'26 ta' Marzu l-għażla tagħna hija bejn partit li jixtieq jibqa' fil-comfort zone u partit laburista li qed jixpruna idejat ġodda u jisma' l-ħtiġijiet tan-nies. Fil-26 ta' Marzu rridu nażlu aħna żgħażagħ bejn Prim Ministru illi għandu pjan għalina u kap tal-Oppożizzjoni li lanqas taf fejn qiegħed miegħu. F'26 ta' Marzu rridu nażlu bejn Prim Ministru li ser jinvesti fil-futur tagħna lkoll u kap tal-Oppożizzjoni li lanqas tkun taf x'ser jgħid illum u x'ser jgħid għada, anzi li tirreġġa l-arloġġ lura. U għalhekk fuq l-ambjent ħbib tiegħi, kol kemm aħna nafu li ma nistgħux nemnu lil kap tal-Oppożizzjoni kif nistgħu nemnu li persuna bħal dan ser irrot lura 50,000 metru kwartu ta' art OTZ meta kienu huma illi bidlu l-pjanijiet tal-iżvilupp. U għalhekk l-għażla ta' kredibilità hija waħda ċara u aħna żgħażagħ ċerti li rridu nibqgħu wara l-Prim Ministru Roberta Bela biex flimkien ikollna Malta aħjar. Grazzi. Proset Rebecca u grazzi dawk il-punti ferm interessanti li semmejtilna. Ħankunu din ngħaddu issa għall-intervent ieħor u jmiss nisimgħu lil Kejlin Zammit li huwa student tal-liġi fl-Università ta' Malta. Insellimlek, Prim Ministru, għandi 24 sena, student full-time fl-Università ta' Malta, kif ukoll naħdem part-time. Nixtieq nibda billi ngħidlek grazzi f'ismi u f'isem sħabi il għaliex kif qal kollega tagħna sena wara sena l-istipendi baqgħu dejjem jiżdiedu. Grazzi. Pero mhux biss, il-proposti ta' tnaqqis fit-taxxi lin-negozji ser tkun ta' benefiċċju għalina il għaliex għada pitada meta ser noħorġu fis-suq u naħdmu full-time dawn in-negozji ser jinvestu fina u ta' din jiena sar wedek il-fiduċja tiegħi. Grazzi. Prim Ministru, kif rajna interventi varjati u interessanti ħafna, però minnaħatejn ngħid li hemm tema waħda komuni. Tema ta' kwalità ta' ħajja aħjar. Tema li jiena personalment, li jiena entużjasta fl-isport, f'kwalità ta' ħajja aħjar, għas-saħħa tal-bniedem, il-proġett ta' 700 miljun euro. Fejn ħajkonna aktar spazju ħodor, fejn dak li jkun mhux biss ħanatu pulmun ġdid li żgħażagħ kollha Maltin u għawċinu għall-poplu Malti, iżda innofru biex aħna nżidu l-attività fiżika lill-bnedmin kollha. Bekk nixtieqek tagħti l-kummenti tiegħek dwar dawn l-interventi u l-kumment fuq dan il-proġett tant ambizzjuż. Kien għalhekk illi dan il-proġett nidejnieh bħala waħda mill-ewwel 5 proposti
li nidejna tal-manifest elettorali biex propju nibatu dal-messaġġ b'saħħtu tal-importanza li qed nagħtu lis-settur ambjentali. Ma kif tajjeb inti Kelly, mhix kwistjoni li tara f'iżolament bħala suġġett ambjentali biss. Kif ambjent aktar san, aktar b'saħħtu jissarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar. U dak huwa l-prinċipju illi hemm wara kull miżura li se nkunu qegħdin inniedu fil-manifest elettorali, il-kwalità tal-ħajja. Kien hemm diversi interventi kollha tajbin u missejtu ma' diversi temi. Ħanibda bl-istipendji. Semmija Omar, semmija Kejden ukoll. Qabel ġejt hawnhekk ħabbart kif jekk il-poplu jerġa' jagħtina l-fiduċja tiegħu fis-26 ta' Marzu se nkunu qed nerġgħu nżidu l-istipendji bi 15%. bżieda mal-10% li diġà żidnihom u Kejden iva. Ibqa' ħdem għaliex jekk ma taqbis 25 fil-ġimgħa ħadd iħu s-salarju u l-istipendju sħiħ ukoll. Semmejt Kejden inti wkoll il-miżura ta' tnaqqis tal-corporate tax rate. L-ewwel nett dan huwa messaġġ favur in-negozji tagħna. Għaliex aħna nemmnu bħala partit, bħala moviment, illi negozji b'saħħithom se jwasslu għal ekonomija aktar b'saħħithom, għal ħolqien ta' impjiegi ta' kwalità, għal kwalità ta' ħajja aħjar tal-impjegati, għal inkam aħjar, u naturalment iżdied il-produttività u huwa bekk li jista' jkollna tkabbir ekonomiku. Ejja naqblu li tkabbir ekonomiku huwa meħtieġ sabiex imbagħad inkunu nistgħu insostnu il-ħafna u ħafna miżuri illi diġà ħabbarna u oħrajn illi għad irridu nħabbru. L-iskema ta' first time buyers intiża primarjament ta' żgħażagħ imma wkoll għal kull min jiddeċiedi li jixtri l-proprjetà residenzjali tiegħu għall-ewwel darba. Din se tkun qed tiżdied mal-ħafna skemi li għamilna. Mhijiex se tissostitwixxi dawk l-iskemi, jiġifieri jekk hux qed nitkellmu fuq it-traħħis tat-taxxa tal-boll, dak se jibqa' hemmhekk. Jekk se tixtri f'proprjetà f'UCA, hemmhekk għandek eżenzjoni sħiħa mill-ħlas tat-taxxa sa 750,000 euro. Qed nitkellmu dwar rifużjoni tal-value added tax fuq l-ewwel 300,000 ta' miljoramenti li tagħmel. Qed nitkellmu fuq cash grant ta' 30,000 euro jekk tixtri f'Għawdex u 15,000 euro jekk tixtri f'Malta. U issa b'din il-miżura lil dawk kollha li jieħdu self biex jixtru l-ewwel dar residenzjali tagħhom ikun x'ikun il-valur. Hemmhekk għax m'hemmx lanqas means testing marbut ma' din il-miżura, se nkunu qegħdin inħallsu 1,000 euro fis-sena mill-loan għal medda ta' xahar snin, jiġifieri 10,000 euro mis-self li se jkun qed jiġi finanzjat mill-gvern. Dak għax għandna fiduċja fiż-żgħażagħ. Imma llum kelli qabel ġejt hawnhekk ukoll kelli opportunità li nitkellem iżjed dwar iż-żgħażagħ. Il-kwistjoni tal-vot 16. Kellna l-kuraġġ li nagħmluha, għamilniha għaliex nemnu fiż-żgħażagħ li huma il-mexxejja tal-lum kien pass kuraġġuż imma definittivament id-deċiżjoni tajba, imma xorta għadni minix komdu miegħi innifsi illi żagħżugħ ta' 16-17 sena għandu dritt li jivvota imma m'għandux dritt jikkontesta l-elezzjoni ġenerali. Għalija huwa loġiku minn ewwel id-dinja li jekk żagħżugħ jew żagħżugħ għandhom dritt tal-vot, għandu jkollhom ukoll id-dritt illi jikkontestaw elezzjoni ġenerali u mbagħad jiddeċidi l-poplu. U għalhekk li nħares il-qudiem biex fil-leġislatura li jmiss naqbdu d-diskussjoni bħala waħda mill-punti ewlenin tar-riforma elettorali. Hemm riforma elettorali li hija meħtieġa, sistema elettorali tagħna qdietna tul is-snin, wasal iż-żmien li jkun hemm bidliet fiha u nemmen li din se tkun waħda mill-bidliet ewlenin li għandna niddiskutu flimkien. U mbagħad il-proġetti ambjentali. Qegħdin hawnhekk l-AUM is-semmiet minn Trizien. Ma kienx faċli biex wasalna l din is-soluzzjoni. Kien hemm kontratti illi kienu jiddefinixxu l-qagħda tal-gvern minn naħa u tal-Università Amerikana minn naħa l-oħra. U naturalment dak il-kontratti kienu qegħdin hemmhekk u allura l-għażliet kienu l-iktar waħda faċli li wieħed iħassar il-kuntratt u mbagħad naturalment kienu kun hemm il-konsegwenzi. L-iktar waħda l-messaġġ negattiv imma
li kien jintbat illi proġett li huwa tajjeb se jitwaqqaf. U aħna kif ħdimna? Rajna li nirridimensjonaw dan il-proġett fil-kuntest tal-viżjoni l-ġdida li għandna. Dik li nibqgħu nkabru l-ekonomija tal-pajjiż u allura li ma nkissrux proġetti għal xejn, imma fl-istess waqt li mbagħad il-proġett jiġi rinkwadrat, ridimensjonat fil-viżjoni ambjentali tagħna. Ma kienx xi ħaġa faċli, imma fimna li kien kruċjali li dawk it-tmiem ta' RTODZ f'Witiline fiż-żonqor jingħataw lura lin-nies. Bl-istess mod, dak li bħallum jintuża bħala parkett ċabel wieħed jidħol għall bib tal-isla jerġa' jingħata lura lin-nies. Imma il-proġett salvajnih xorta waħda. U anka bil-kooperazzjoni sħiħa li kellna min-naħa tal-Università Amerikana f'Malta li d-diriġenti tagħha li minn hawnhekk nirringrazzjahom tal-mod kif huma wkoll fehmu kif dan il-proġett kien għal ġid ta' kulħadd li jiġi ridimensjonat. Ħdimna b'mod għaqli, il-proġett se jkun jiet l-estensjoni tal-proġett u d-dormitorju wkoll se tkun qiegħda ssir ġewwa Smart City f'sit li huwa kommess diġà għall-iżvilupp u għall-skop edukattiv fejn ukoll se jkun hemm l-ITS. Il-proġett issalva tajna lura l-art taż-żonqor lin-nies u hawnhekk ġewwa Bormla l-Isla naraw illi fl-art li ġiet liberata nibnu parkeġġ taħt l-art, spazju miftuħ, spazju aħdar fuq li jista' jiġi gawdut mill-familji kollha tagħna. Dak huwa l-mod kif aħna nemnu li għandek taħdem. Bilanċ bej l-iżvilupp ekonomiku, l-iżvilupp ambjentali u kif l-ambjent ma jfixkilx l-iżvilupp ekonomiku, imma anzi huwa katalist ewlieni tal-iżvilupp ekonomiku. Grazzi Prim Ministru, nixtieq nieħu l-opportunità biex issa ngħaddu għal round ieħor ta' interventi. Din id-darba ħanibdew b'Mara Meli. Grazzi. Jina Maraja, student tal-Università u ta' tifel ta' 3 snin. Kif semma tajjeb Kejlin, bil-proposti li ħabbar din il-ġimgħa se tkunu qegħdin twessaw tax bans jekk tkunu eletti fil-gvern. Tul il-pandemija rajna kemm il-pajjiż għen lin-nies b'inċentivi tajbin u ninsab ċerta illi bil-aqal tiegħek fit-tmexxija ser tkunu qegħdin tgħinu iktar nies għaliex gvern laburista huwa gvern tan-nies u ovvjament kull għajnuna tot u nixtieq nirringrazzjak lilek u tim tiegħek ta' dan kollu. Grazzi. Grazzi Maraja, nixtieq nistieden issa lil Margrek li huwa kandidat tal-Partit Laburista. Waħda mid-differenzi bejn iż-żewġ partiti hija l-attitudni kif jiġu ttakkiljati l-issues li n-nies ħabtu wiċċhom magħhom. Niftakru gvern nazzjonalista mmexxi mill-Partit Nazzjonalista qabel 2013 kien jgħidilna li l-faqar kien perċezzjoni, li l-prekarjat kien perċezzjoni. Kif tlajna fil-gvern fl-2013 dejna naħdmu biex dawn l-affarijiet ma jibqgħux Skużawni. Ma jibqgħux perċezzjoni. Iddaħlu miżuri ollejna l-minimum wage, żidna ir-rati tal-ħaddiema li jaħdmu f'kuntratti f'entitajiet pubbliċi u issa fl-aħħar budget anki ddaħlet il-miżura li jkun hemm ir-rata doppja għal-ħdud. Din b'mod awtomatiku olliet il-pagi ta' dawn il-ħaddiema u ovvjament qed titfa' anki pressure fuq is-settur pubbliku biex mod awtomatiku jikkompeti għal dawk il-pagi. Biżżejjed? Le mhux biżżejjed. Il-proposti tal-Partit Laburista waħda minnhom tal-1,000 € fis-sena li jitħallsu il-loans ma rridux ninsow l-effett tagħha din fuq il-familji. Meta koppja xi ħadd taħallas loan li ma xliktar li jkun għoli fil-bidu tal-ħlasijiet tal-loan. Allura l-1,000 € fis-sena
ħajamlu tajja biex inaqsu dak li max. Issemmaw it-tax bands fosthom anki għal ġenituri, fosthom żgħażagħ. Ħafna minnhom illi ovvjament ta' minnhom differenza meta jirċievu l-ċekk tal-paga fix-xahar illi l-ammont ta' taxxa jkun imħallas ikunu aktar benefiċjari. Fis-26 ta' Marzu għandna għażla. Għandna għażla illi bej partit illi kienu għedna ħafna affarijiet, speċjalment ekonomiċi, fiskali, illi eventualment ma kienx iwettaqhom u partit laburista fil-gvern illi budget wara li ieħor. Sena wara sena dejjem jagħti miżuri aktar aħjar. Id-differenza hija ċara, però naħseb illi xorta għandna nagħmlu l-almu tagħna biex sal-aħħar minuta nibqgħu niġġu wara kull vot biex nagħtu rebħa oħra il-Partit Laburista immexxija mill-Prim Ministru Roberta Bela. Grazzi Mark tal-intervent tiegħek. Ħankunu qegħdin ngħaddu issa għal Natalja Muscat li ħad titkellem fuq il-first time buyer. Naħseb li huwa suġġett li interessa ħafna żgħażagħ Maltin u Għawċin, bekk Natalja nistidek tagħti l-intervent tiegħek. Prim Ministru, jiena u l-partner tiegħi għadna kemm nidħlu f'konvenju għall-ewwel proprjetà tagħna. Fi żmien li ġej ħankunu qegħdin nixtru din il-proprjetà u għalhekk il-proposta li nedejtu ta' 10,000 f'10 snin ser tkun tajnuna kbira lina. Hija proposta sabiħa ħafna. Barra minn hekk, il-partner tiegħi wkoll huwa persuna b'diżabilità. U għalhekk jista' jkun li niġu bżonn nibbenefikaw mill-iskema New Hope. Dawn iż-żewġ skemi ser jagħmlulna l-ħajja tagħna ferm sabiħa għaliex fl-aħħar il-ħolma tagħna li nkunu sidin ta' dar se tiġi realtà. Grazzi. Grazzi Natalja. Naddu issa wkoll għall-intervent ta' Davinja Sammut Ħili li hija kandidata tal-Partit Laburista. Sellimilek, Prim Ministru, insellem il-folla numeruża li hawn propju li tatna merbħa sabiħa ġewwa l-Isla. Kemm qed inħossni kuntenta li qed nindirizza tinta bżgħażagħ b'enerġija li għandhom għan wieħed li jerġgħu jagħtu mandat b'saħħtu lil Partit Laburista immexxi minnek Prim Ministru. Meta kont qed nipprepara dan id-diskors, ħsibt u evalwajt. U ddeċidejt għaliex għandi nerġa' nivvota lil Partit Laburista fis-26 ta' Marzu. U nemmen li intom iż-żgħażagħ ukoll hekk ħatamlu bħali. Jiena gvirt f'Partit Laburista li dejjem ożżejt il-prinċipji tiegħi. Tlajt f'partit li ħdimt f'diversi setturi, fil-kumitati lokali, f'nisa laburisti, żgħażagħ laburisti, kunsill lokali u eventwalment issa kandidata f'isem il-Partit Laburista fuq l-ewwel distrett. Il-Partit Laburista jibqa' jbaqqa f'dembi. Meta eventwalment niftakar li l-ġenituri meta jiena kont għadni l-iskola jgħiduli kif il-Partit Laburista kien il-partit li tani l-ispirazzjoni sabiex inkompli naħdem. Għaliex iva kien gvern Laburista li ta' edukazzjoni b'xejn lil kulħadd. Gvern li ta' edukazzjoni miftuħa u ta' opportunità ugwali. Ħbib tiegħi dan il-partit ukoll qed jagħti aktar proposti għal ġonna u paspazji miftuħa sabiex ikun hemm aktar postijiet rikreazzjoni. Grazzi Prim Ministru tal-inkludejt il-lokalitajiet li jiena ġejja minnhom. Ħamrun, Santa Venera u Floriana. 3 lokalitajiet li jistħoqilhom arja iktar nadifa. 3 lokalitajiet li llum huma karatterizzati minn traffiku u emissjonijiet.
Prim Ministru, grazzi tal-li dejjem emmint fina żgħażagħ, grazzi tal-li wettaqt il-ħolm tagħna u grazzi ta' din id-darba li aħna iż-żgħażagħ nistgħu nkunu sidin ta' darna, grazzi tal-inċentiva ta' 10,000 euro fil-perjodu ta' 10 snin. Kemm inħossni gburija li nifforma parti minn dan il-partit. Fil-waqt li Bernard Grech l-investiment fin-nies hija ħela. Għal-Prim Ministru tagħna in-nies hija l-qofol tal-politika. Differenza waħda bejn Bernard Grech li huwa invażat bil-klikka tal-Blue Heroes fejn jiddettawlu u jmexxuh x'għandu jagħmel u l-Prim Ministru tagħna li huwa affukat, determinat u lest li jkompli jaħdem. Grazzi Prim Ministru, nħeġġeġ li żgħażagħ kollha jerġgħu jagħtu mandat ċar lill-Prim Ministru tagħna. Grazzi. Grazzi lil dawk kollha li taw l-kontribuzzjoni tagħhom illejla. Prim Ministru smajna interventi ferm interessanti, però deħlin ukoll xi kummenti mill-Instagram stories tagħna. Ħafna minnhom huma studenti bħal l-Università u l-konsern tagħhom hija l-istipendju, l-edukazzjoni, l-Underground Parking Initiative. Però kien hemm kumment interessanti li ġiet minn żagħżugħa ta' 16-il sena li staqsiet jien għalx għandi nivvota u għandi nivvota wara kollox xi twieġeb għal dan, Prim Ministru. M'hemmx dubju li għandek tivvota għaliex huwa bil-vot tiegħek li tista' tiddetermina l-futur tiegħek. U għalhekk li nsejjaħ lil kulħadd biex fis-26 ta' Marzu imur jivvota jikkonvinċi lil kemm jaf nies sabiex huma wkoll jivvotaw sabiex flimkien nieħdu lil dan il-pajjiż il qudiem ma nħallu lil ħadd illi jieħu lil dan il-pajjiż lura lejn il-passat, iżda deħlin lejn żmien sabiħ, lejn rebbieħa sabiħa, lejn sajf sabiħ ta' xogħol, ta' divertiment tal-familji tagħna wkoll jixraq lil kulħadd wara tant xhur ta' tensjonijiet li ġabet magħha l-pandemija, walakin jiena nemmen illi ġej żmien sabiħ ħafna għal pajjiżna, ħdimna b'mod iggalbat f'dawn l-aħħar sentej u fis-snin ta' qabel ukoll u issa nistgħu ngawdu b'mod aħjar il-frott ta' dik il-ħidma. Issemmew żewġ proposti li xtaqt nikkummenta sta dwarhom, semmit waħda minnhom Davinja rigward il-proġett li se jkun il-proġett ambjentali li se jkun qed isir ġewwa l-Ħamrun. Dan jaqqat il-prinċipju preċiżament ma' dak li tkellim dwaru, dak li ħdimna dwaru fuq l-AUM. Fil-Ħamrun hemm mibnija llum u topera llum il-fabrika tal-ħalib tal-MDP. Titlu li huwa skadut, proprjetà li hija tal-Gvern, u allura l-għażliet hemmhekk kienu tnejn. Ngħidu lill-MDP biex tiżgombra, l-art joħodha lura l-Gvern u jiddeċiedi x'se jagħmel minnha. Imma mbagħad kien ikun ifisser li ma jkollniex faċilità tal-produzzjoni tal-ħalib u tal-prodotti tal-ħalib friski u lokali ġewwa l-pajjiż. U x'għamilna hemmhekk? Għadna ma dik tkun art li hija indikata li tingħata lura lill-poplu tal-Ħamrun bħala spazju aħdar u spazju miftuħ. Identifikajna sit ġewwa żona industrijali li fih nistgħu nirrilokaw il-fabrika tal-ħalib u naturalment isir l-investiment fi anka biex ikollhom faċilità aktar aġġornata żminijiet tal-lum u dan il-post, dan l-art relattivament kbira, art kbira fil-fatt fil-qalba tal-Ħamrun, tista' tingħata lura lin-nies u fiha nagħmlu proġett ambjentali illi jkun wieħed sabiħ ħafna. L-istess f'Santa Venera, t-tisqif tal-mina, semma aktar qabel barra l-pajjiż tarom daw il-proġetti u aħna għadna għaliex f'pajjiżna m'għandux ikollna dat tip ta' proġetti. U ħadna d-deċiżjoni li ilha li ġiet imweda lil Vendrizi li tiġi msaqfa dik il-parti li letteralment tifret il-Santa Venera u hemmhekk ikun jista' jsir park li huwa wieħed sabiħ li jista' jitgawda min-nies tal-komunità l-istess fil-Furjana fejn qed naraw proġett verament sabiħ fi triq Sant'Anna bit-traffiku li jgħaddi minn taħt l-art u mbagħad fuq ikun
proġett ta' siġar, proġett ta' spazju aħdar illi jista' jitgawda mill-komunità u min-nies kollha ta' pajjiżna. Imbagħad it-tnaqqis issemma tnaqqis fit-tax bands. Kellna tnaqqis issemma aktar qabel ukoll fil-corporate tax rate ta' minn 35% għal 25% fuq l-ewwel 250,000 euro taqliq kull sena. Dak ifisser messaġġ ta' fiduċja b'saħħtu fin-negozji tagħna. Tul dal-aħħar sentej f'perjodu diffiċli ħafna ta' pandemija, konna konsistentement spalla man-negozji tagħna. Jekk hux floti tal-weight supplement, tax deferrals f'inċentivi oħra li tajnihom, skemi tal-Malt Enterprise. Issa ridna nibatu messaġġ b'saħħtu illi fil-waqt li ħerġin mill-pandemija il-fiduċja u l-appoġġ li ħanatu lin-negozji tagħna mhux tal-li mhuwiex se jonqos, tal-li se jiżdied. U dal-messaġġ li ħareġ minn dil-miżura importanti ta' tnaqqis fil-corporate tax rate, l-ewwel darba li qatt tnaqset ir-rata tal-kumpaniji ta' taxxa f'dan il-pajjiż. Qatt ħadd ma naqqas ir-rata ta' taxxa. Fissa jissarraf dan? Free investiment tal-ammont li se jkunu qed jiffrankaw il-kumpanija u qed nitkellmu fuq tax savings ta' 25,000 euro fis-sena min se jkun qed jikkwalifika mill-ammont kollu ta' 250,000. Se jissarraf ukoll minn dak li kellmuna n-negozji ftitjib fil-pagi li jagħtu lil ħaddiema tagħhom. U għalhekk li nemmen li din kienet miżura li kienet kruċjali partikolarment anke f'dan il-mument ta' irkupru ekonomiku. Ma waqafniex fin-negozji biss meta ġejna għat-tnaqqis tat-taxxa le. Morna għal rata personali tat-taxxa jiġifieri ta' dak li mhumiex inkorporati f'kumpanija, jekk mhumiex self-employed, jekk mhumiex professjonisti, jekk mhumiex ħaddiema, jekk mhumiex impjegati jew self-employed. U hemmhekk badna tax band ta' isfel għax hemmhekk għadna mal-prinċipju tagħna illi ma ninsew qatt liż-żgħir u lil-batut u li rridu naħsbu li żjed f'min jista' l-inqas. Mela qabadna tax band ta' isfel wessajnieh 3 darbiet aktar milli kien żdied milli kien twessa fl-2007 li kienet l-aktar darba li qatt kien twessa tax bracket biex taraw kemm kienet kbira diż-żieda tat-tax band. Se jfisser dan? Se jfisser tax savings għal kulħadd? Se jfisser 66 miljun euro fis-sena fil-bwiet tan-nies u bżieda ma' ċekkijiet ta' rifużjoni ta' taxxa miżjuda dak huma 24 miljun euro oħra fis-sena, mela qed nitkellmu fuq 90 miljun euro fis-sena li se jitħallew fil-but tan-nies. Prim Ministru, u grazzi lilkom kollha li qegħdin il-lejla u liż-żgħażagħ kollha li naqadtu magħna. Il-kampanja Together We Are ħad kompli fit-toroq tagħna l-Maltin u fuq is-socials tagħna. Attività politika oħra tkun il-ġimgħa d-dieħla minn lokalità oħra. Grazzi u lejli tajjeb lil kulħadd.